Numru ta' entitajiet privati sottomettew l-offerti tagħhom għal riabilitazzjoni tal-Evans Building fil-parti t'isfel tal-Belt Valletta b'investiment minimu ta' 13 miljun euro. Is-sejħa l-proposti għal reġenerazzjoni tas-sit għalqet nhar il-ġimgħa u sejħa saret blan li tikkonverti dan il-bini f'akkomodazzjoni turistika ewlenija bħala parti mill-istrateġija ta' riabilitazzjoni tal-Malta Strategic Partnership Projects. Din is-setħa nfetħet f'Novembru tas-sena li għaddiet u l-operaturi ntalbu jagħtu informazzjoni dettaljata minħabba li dan is-sit jeħtieġ attenzjoni dettaljata. Is-sejħa l-proposti speċifikat li l-parti esterna tal-binja tinżamm u minħabba li dan is-sit huwa regolat mis-St. Elmo and Environs Development Brief tal-2011 jippermetti li jsir żvilupp. Fost il-kundizzjonijiet tas-sejħa l-operaturi ridu jagħmlu investiment inizjali ta' 13 miljun euro flimkien ma' numru ta' investimenti matul il-perjodu ta' konċessjoni u programm ta' responsabilità soċjali korporattiva. Kondizzjoni oħra hija li trid tingħata ħarsa lejn ir-restawr ta' strutturi taħt is-sit li jinkludu l-Kappella tal-Adam u t-Teatru Anatomiku. Wara l-proposta tintrebaħ ir-rebbieħ se jiffirma ftehim ta' konċessjoni waqt għal 65 sena li waqthom il-proġett irid jinżamm fl-aqwa livell filwaqt li jikkontribwixxi bidħul dirett tal-Gvern. Studji li saru dwar dan il-proġett juru li dan se jipprovdi kontribut ekonomiku b'valur miżjud u impjiegi ġodda. Apparti minn hekk l-akkomodazzjoni għat-turisti mistennija tiġbed aktar turiżmu ta' kwalità ogħla fil-Belt Kapitali li tkompli toħloq aktar impjiegi. Issa l-proposti se jiġu evalwati minn kumitat magħmul minn uffiċjali pubbliċi ta' kariga għolja u impjegati tas-settur pubbliku.